Insemmilkom merħba mill-ġdid tal-programm News.mt. Forsi tiftakru lura f'Ottubru irrapportajna dwar qassis Pollak illi b'mod apert iddikjara l-omosessualità tiegħu. Rajna wkoll kif irreaġixxiet il-Knisja, iżda għalfejn qegħdin inqajmu dan kollu mill-ġdid. Illa li iltqajna mal-grupp Drakma, grupp illi appuntu jitratta s-sesswalità ta' dak li jkun anka l-omosessualità flimkien mal-fidi nisranija. Iżda jekk wieħed ikun raġel, jista' b'mod apert ikun omosessuali u jkun raġel u jħobb raġel ieħor jew mara u tħobb mara oħra, però fl-istess ħin jibqa' sħiħ fil-fidi. Aħna indagajna dwar dan u anka dwar ir-riperkussjonijiet psikoloġiċi li dan kollu jista' jkollu fuq l-individwu. Massimu ta' 40,000 persuna f'Malta hija omosessuali. Almenu hekk jgħid kalkolu xjentifiku li kwota l-psikologu sesswologu Dr. Nicholas Briffa. Iltqajna miegħu qabel bidiet konferenza pubblika dwar il-benesseri ta' persuni LGBTIQ. Ir-riċerka tgħid li għal massimu ovvjament ivarjaw il-metodoloġija użata anka fi dan ir-riċerka ma tieħu l-massimu ta' 10% fil-popolazzjoni li huma omosessuali. Li jfisser li bej wieħed u ieħor ġewwa Malta hawn 40,000 għal massimu li huma nies omosessuali. Ovvjament in-numru jista' jvarja kemm nies għamlu coming out. Jekk min issejjer żball speċi anke votanti jidilli hawn xi 20,000, ġifieri hawn nofshom li biex ngħidlek jew għadhom jgħixu fil-mistur jew ħanejtek m'għamlux dal-proċess ta' coming out. Ovvjament fi żmien qatt tinsa li din hija realtà li kienet minn dejjem magħna. Coming out tfisser li wieħed jiddikjara s-sesswalità tiegħu b'mod apert. Ħaġa li ma jibża xejn jagħmel Christopher Vella, żagħżugħ koordinatur tal-grupp Drakma LGBTI. Nemmen illi s-sesswalità tiegħi bħala bniedem omosessuali, bisessuali u komplementi kollha tista' semmi huma wkoll normali u naturali. Jekk jiena n-natura tiegħi hija omosessuali, jekk in-natura tiegħi hija bisessuali, jekk in-natura tiegħi hija transessuali, dik hija n-natura tiegħi u b'dak il-mod nista' inħobb. Sawn ftit għadu jsib oppożizzjoni, l-edukazzjoni żdiedet. Iżda Christopher huwa kattoliku devot. Leali l-Knisja li tgħallem l-iżwieġ u l-att ta' żwieġ għandu jsir biss bejn raġel u mara. Minkejja l-lealtà tiegħu, Christopher determinat ukoll fil-pożizzjoni tiegħu. Jiena għandi il-natura tiegħi ta' bniedem omosessuali, għandi nħobb b'dak il-mod u nista' biss biex ngħidlek ngħix l-imħabba b'mod sħiħ meta jien ngħix l-imħabba tiegħi bisessuali u omosessuali tiegħi b'dak il-mod. Jekk inqisu d-devozzjoni kbira fil-Gżejjer Maltin u l-ammont ta' persuni omosessuali li xjentifikament suppost hawn f'Malta, nirrealizzaw li probabbilment hawn ħafna li bħal Christopher huma kemm kattoliċi u kif ukoll lesbjani, gay, bisessuali, transessuali. Allura dawn kif jistgħu jibqgħu leali lejn it-twemmin tagħhom? Hemmhekk jidħol ir-responsabbiltà, hemmhekk jidħol li inti fl-għażliet tiegħek tagħżel li tħobb persuna bimħabba kollha, jiġri mhux is-sess waħdu, imma s-sess flimkien mar-rapport, mar-relazzjoni. U tnejn flimkien iva jistgħu jkunu rigal lura rigal ta' Alla għalik u li inti tagħtih b'mod sabiħ anke l-oħrajn. Jiena ngħid li anke rapport bejn żewġ irġieli u żewġ nisa jista' jkun rapport sabiħ u anke spiritwali. Għaddis anke ir-rapport jiġri bejn żewġ irġiel fl-intimità sesswali tagħhom. Li laqatna l-aktar u li Christopher ma jħossux esklus emarġinat jew f'konflitt. Jekk inti tqis is-sesswalità bħala rigal ta' Alla, allura ma tistax tikkonsidra s-sesswalità bħala xkiel milli inti tkun bniedem ta' fidi. Is-soluzzjoni hija li inti ssib mod adegwat, mod tajjeb kif inti tintegra dawn iż-żewġ realtajiet flimkien. Wara kollox, jekk aħna li Alla u sesswalità hija don, ara ngħixuha b'mod sabiħ. Mhux kulħadd iżda għandu l-istess saħħa mentali ta' Christopher. L-individwi li jiena nintaqa' magħhom, l-ikbar diffikultà huwa li fil-ħajja tagħhom jintegraw
l-ispiritualità kattolika ma' s-sessualità tagħhom. Nintaqgħu ma' issues ta' ansjetà, issues ta' kbar taħtija, emozzjonijiet li anka kultant ineħħu l-ferħ mill-qalb tal-persuna, jħolqu anka dieqa fil-qalb tal-persuna. Allura din id-dieqa, għaliex ma jħossix Christopher? Forsi għax ma jistenna xejn radikali mill-Knisja. Naf li l-Knisja f'din il-ħaġa għada edha taħdem fuqha u tifhimha, u naturalment jien nirrispetta l-proċess tagħha, dan ma tistax tippretendi li l-Knisja taqbad u tbiddel it-talim tagħha jew il-pożizzjoni tagħha, però naf ukoll li anke fih dan il-Knisja anke gruppi oħrajn bħal Drakma li aħna wkoll inħossuna parti mill-Knisja, qegħdin ngħinu biex bil-mod il-mod anke id-diskors tat-teoloġija, id-diskors kollu anke biex ngħidlek ta' tagħlim tal-Knisja, jibda jkun hemm din id-dialogu sabiħ fejn nkomplu narfu x'inhija r-rieda ta' Alla proprju għal persuni bħalna. Il-psikologu elabora fuq il-kunċett ta' dialogu. Qegħdin ngħidu apertura li l-persuna tkun miftuħa għal tagħlim u għal realtajiet ġodda, ġifieri ma tmurx fiħdan dan id-dialogu bħal żiemel b'kappestru majnejh, imma tmur b'ċertu livelli jisma' jiena ħanisimak u ħanoqgħod hawnhekk u mingħajr ma niġġudikak u mingħajr ma nitkellem jien ħaninfetaħ għalik u fil-fema tiegħi qed nikkreaw dal-proċess ta' tagħlim ta' għarfien ġdid. Fimna kemm importanti li tkun aċċettat mill-komunità reliġjuża tiegħek. Iżda l-Counselor Matthew Bartolo għalilna li riċerka turi li wara kollox is-sosten tal-familja jibqa' l-aktar kruċjali meta wieħed jiddikjara s-sesswalità tiegħu. Għax biża ta' ħafna ġenituri li niltaqa' magħhom jiena tkun imma x'ħajgħidu t-tzijiet, x'ħajgħidu l-ġirien, x'ħajgħidu x-xogħol. U r-riċerka turi u meta titkellem ma' nies li għadhom kif għamlu coming out tagħhom lill-familja tagħhom, ikun aħjar għalihom li s-soċjetà ma taċċettahomx imma jċettjaw mill-familja tagħhom milli bil-kontra. Ġifieri jiena bħala missier, jiena bħala om, il-ħsieb tiegħi għandu jkun kif jiena ħanuri l-tfal tiegħi li huma minn huma jien ħanaċċettahom għax huma tfal tiegħi u għax inħobbhom kif huma. Il-konsegwenzi li bniedem LGBTI ma jingħatax widen jistgħu jkunu gravissimi. Jekk tara anke riċerka li hemm barra turi li fil-komunità LGBT, lesbian, gay, bi and transsexual, hija ħafna iktar għolja mir-rata ta' suwiċidju ġol komunità eterosessuali, straight, tajjeb. Ir-raġuni mhijiex imma għax il-persuna omosessuali hija aktar inclined li tagħmel suwiċidju. Il-problema hija li l-persuna LGBT ma tħossiex is-sapportjata daqs persuna li mhijiex LGBT. Fid-dawl li hu daqshekk importanti li wieħed iħossu jkun aċċettat, saqsejna lil Christopher għaliex jażel li jibqa' jappartjeni lill-Knisja Kattolika meta għandha ċertu riservi. Jgħidilna li l-Knisja llum tistieden lil Drakma LGBTI u Drakma Parents Group fil-parroċċi sabiex leħinhom jinstema'. Persuni LGBTI jisibu ħafna saċerdoti ma' min jitkellmu u jsibu lil Alla aktar minn kull istituzzjoni. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar jiena nemmen li l-Knisja mhijiex tal-Papa u tal-Isqiet biss, imma l-Knisja hija ta' Alla. Jiġri jekk il-Knisja hija ta' Alla, allura I bother għax jiena inħobb l-Alla u jiena nħoss li jiena bina Alla daqs kull bniedem ieħor. U se nbidlu kompletament is-suġġett u se nintaqgħu mal-Professur Viktor Għaxa li huwa Chairman tal-Bord tal-Awtorità dwar l-Ambjent u r-Riżorsi. Kif se taraw huwa espert f'dan il-qasam. L-ambjent u l-ippjanar, żewġ oqsma li dejjem rajnihom flimkien iżda li mhumiex l-istess. Fuq naħa nisimgħu favur l-ekosistemi f'ġieħ l-ambjent u fuq naħa l-oħra nisimgħu li l-iżviluppaturi jitkellmu dwar pjanar sostenibbli. Smajna u assistejna l-reazzjonijiet konfliġġenti dwar l-ambjent u kien għalhekk li twaffqet l-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi biex propju tkun ħolqa essenzjali fir-riforma tal-Gvern fil-qasam tal-ambjent u l-ippjanar. Din kienet weda elettorali oħra li twettqet mill-Partit Laburista li dejjem saħa li l-qasam tal-ambjent għandu jinfiret mill-ippjanar u ma jibqax biss b'sempliċi direttorat fi dan il-MEPA. Fil-jiem li għaddew il-Gvern ħabbar li wara t-tibdil fil-liġi issa ħatar lil Professur Viktor Għaxa biex ikun iċ-Chairman tal-Bord tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi.
Il-Professur Għaxa li huwa espert f'dan il-qasam laqana ġewwa daru u pront għallilna li dak li għandu jsir għal ġid tal-ambjent se jagħmlu. In-nies għandhom aspettattivi jistennew ħafna minn din l-awtorità ġdida. Jiena perswas li kemm jiena u kemm il-board, il-members tal-board ta' din l-awtorità ġdida ħanamlu ħilitna kollha possibbli li tina liġi biex il-responsabiltajiet li għandna u li huma u nifhmu li huma importanti u kbar lejn l-ambjent naqduhom u nifunzjonaw b'mod li għamel sens u ħaniftehmu anke mingħajr kantunieri, ġifieri li għandu jsir isir. Iċ-Chairman Viktor Għaxa jisħaq li din l-awtorità ġdida se titkellem fuq kull aspett li jinvolvi l-ambjent ta' madwarna. Waqt li ħafna nies jippretendu li l-awtorità ġdida għandha u hekk ħatamel tidħol billi tajt iva jew le f'ħafna kontroversi biex ngħidlek li jista' jkun hemm, imma hemm xogħol ieħor li jista' jkun iktar importanti għal volja jidher inqas minn wara l-kwinti u dak irridu naqdu wkoll, ġifieri l-attenzjoni ma tridx tmur biss fuq. U jiena pereżempju hemm diversi kwalità tal-arja, pereżempju, il-kwalità tal-ilma. Mal-Professur Għaxa tkellimna wkoll dwar il-kampanji edukattivi favur l-ambjent li issa saru sinonimi fl-iskejjel tagħna. Għaxa jgħidilna li hawnhekk ukoll l-awtorità mistennija jkollha funzjoni importanti u iżjed wiesa'. Ċertament li l-awtorità għandha u nispera li tieħu rwol biex din l-edukazzjoni issir iktar tinfirex mhux biss anke tibqa' forsi mill-lat ta' tfal tal-iskola u studenti, imma importanti ħafna li n-nies japprezzaw, kif għadni kemm forsi ftit ilu fuq il-biodiversità, japprezzaw fuq x'qed nitkellmu. Ma stajniex ma nistaqsux lill-Professur Għaxa li huwa bniedem rispettat minn kulħadd kif aċċetta biex jieħu din il-kariga importanti, qasam li hu ilu għal tant isegwi. Ngħidlek il-verità, mhux inħsat, imma ma kontx lest għal din it-tip ta' mistoqsija. U naturalment ġejt f'sitwazzjoni fejn irrealizzajt li jekk ngħid le, ħallura nispiċċa li dak kollu li għamilt qabel, meta qed xi ħadd qed joffrili l-opportunità biex inkun iktar nista' nagħmel differenza, ma rridx ngħid le. Lejn tmiem l-intervista lek bċertu kawtela għaliex ħidmietu għada se tibda, iċ-ċermen ta' din l-awtorità saħaq ukoll dwar l-importanza li konna pjan fit-tul għal-qasam ambjentali. Jiena naħseb li importanti ħafna li jkollna a long-term view tal-ambjent. Din ħarġet f'konvenju reċenti għaw Malta ġifieri li anki nħarsu li 50 sena oħra ġifieri. Ma jistix ikun li l-ambjent għandu iċ-ċikli tiegħu li huma ħafna iktar bil-mod minn ċikli tal-bniedem, speċjalment miċ-ċikli ta' 5 snin tal-politika ġifieri, irridu ħalsu fil-bot. Jiena nħares lejn l-ambjent Malti u l-fiduċja tiegħi li għandi huwa li l-ambjent ikun verament jirrikkixxi ħajjitna. Ġejna fit-tmiem tal-ewwel programm ta' frar 2016 u xahar wara xahar u jum wara jum aħna nkomplu nwaslulkom l-aħħar aħbarijiet. Grazzi tal-lejla kontu magħna, dan il-programm tistgħu issibuh sħiħ fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Inħeġġitkom ukoll issegwu l-paġna tagħna fuq Facebook.